Il-programm kulturali għall-Belt Kapitali Maltija għat-tieni nofs tas-sena li tħabbar fil-Valletta Design Cluster se jikkonsisti minn numru ta' avvenimenti fosthom produzzjonijiet mużikali fit-Teatru Manuel u l-Malta Fashion Week. Dawn il-proġetti se jgħaqdu l-periferiji u l-qalba tal-Belt Valletta bħala parti mill-legat tal-Valletta 18 meta Malta kienet il-Belt Kulturali Ewropea. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef ħabbar ukoll li f'Settembru se ssir l-ewwel edizzjoni tal-Valletta Local Food Festival. Dan l-avveniment gastronomiku se jkun mifrux fuq ġimgħa bis-sem ta' koki rinomati li se joħolqu riċetti innovattivi bi prodotti lokali. Waħda mill-isbaħ attivitajiet li għandu dan il-programm kulturali huwa l-ewwel edizzjoni tal-Valletta Local Food Festival li se ssir fejn qegħdin hawnhekk, il-Valletta Design Cluster, anke minħabba il hawnhekk għandna fran antiki ħafna u anke kċejjen antiki ħafna li naturalment se nagħmlu użu minnhom kienu parti mill-proġett tal-Valletta Design Cluster. Tħabbret ukoll installazzjoni ġdida tad-dawl u anke kunċert tat-tenur rinomat Jose Pura fit-Teatru Manuel. Se jsir ukoll il-Festival Alto Fest li se jinkludi anke lir-residenti. Proġett ieħor li mistenni jintlaqa' tajjeb u digital storytelling, kif ukoll wirja ta' arti kontemporanja minn Antwan Farrugia. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici stqar li dan il-proġett huwa xhieda ħajja ta' kif il-kultura tista' tagħti l-Belt Kapitali lura lill-poplu, tivvalorizza l-belt u żżomm il-legat tagħha ħaj. Is-sitxu li ġejjin għandna programm vast illi jibda minn programm ħidma ma' tenur ta' fama internazzjonali Jose Pura jkompli fejn tidħol il-gastronomija, anke fejn tidħol l-arti viżiva, dan huma kollha opportunitajiet għat-talent lokali u internazzjonali biex jivvalorizzaw iktar it-talenti tagħhom u l-Belt Kapitali ta' pajjiżna. B'ħasnin preċedenti se jerġgħu isiru l-avvenimenti ta' żmien il-miliet bħal dekorazzjonijiet, mużika u inizjattivi li jinvolvu t-teknoloġija. Dan il-programm mhux biss se jagħti lok għal divertiment, iżda se joffri wkoll pjattaforma l bosta artisti bl-inklużjoni tas-settur privat. Tħabbret ukoll sorpriża l-Beltin, hekk kif poeta rinomat Malti se jiddedika xogħol tiegħu lill-Belt.